Dan l-aħħar kont qed inkellem il-fiżjoterapista li qalli li l-fiżjoterapija fl-anzjani hija komplessa ħafna. Jista' jkun li forsi xi persuna anzjana ma tikkopparax daqshekk mal-fiżjoterapista? Waħda mill-aktar challenges importanti li għandna bħala fiżjoterapisti huwa fil-qasam ġerjatriku ma' dak tal-anzjani. Il-case loads huma varjati ħafna, konna problemi vaskolari, neuroloġiċi, tal-iskeletru u muskoli li kollha tista' ssibhom f'pazjent wieħed. Ma' dawn iċ-challenges nistgħu nżidu problemi mhux biss mediċi imma psikoloġiċi, soċjali u ekonomiċi li jagħmlu it-treatment diffiċli. Il-fiżjoterapista għalhekk irid ikun jack of all trades, però mhux master of none għaliex irid ikun equipped u ġeneralment huma l-iktar fiżjoterapisti equipped b'tools u bodda importanti sabiex jagħti trattament holistiku mobbi b'aspetti mhux biss fiżiċi imma soċjali u psikoloġiċi wkoll. Ħafna drabi nassoċjaw il-fiżjoterapija mal-problemi fil-muskoli u fl-għada. Dawn il-problemi jiżdiedu ħafna aktar mal-persuna tikber fl-età. Jekk nieħdu pereżempju l-waqgħat fl-anzjani, il-fiżjoterapista xi rwol għandu bħala riabilitazzjoni? Il-waqgħat fl-anzjani huwa tista' tgħid wieħed mill-aktar suġġetti komuni li ntaqgħu magħhom bħala fiżjoterapisti. L-anzjani jaqgħu għal diversi raġunijiet. Fost dawn ovvjament insibu ċertu fatturi li huma intrinsiċi u ekstrinsiċi li iżidu r-riskju li persuna taqa'. Il-fatturi intrinsiċi għandhom x'jaqsmu mal-ġisem tal-persuna, il-mod kif jimxi, il-bilanċ tal-persuna, il-vista, is-smigħ, l-uġigħ, il-saħħa fil-muskoli u wkoll ċertu pilloli li qed jieħdu li jżid ir-riskju tiegħu jew tagħha li taqa'. Hemm ukoll dak il-fatturi ekstrinsiċi li għandhom x'jaqsmu mal-ambjent fejn fih jgħix il-persuna, bħal huma tapiti fl-art, loose carpets, bħal huma wires mal-art, bħal huma amara li qed joffri ostaklu għall-persuna. Dawn il-fiżjoterapista jaħdem ma' tim kbir ta' nies, fil-każ intrinsiċi, fil-każ ta' fatturi intrinsiċi, jaħdem ma' tobba, ma' psikjatri sabiex jaffronta dawk il-problemi mediċi. Minnaħa l-oħra, fejn għandu problemi ekstrinsiċi, fejn huma fatturi ekstrinsiċi, irid jaħdem occupational therapist sabiex jindividwaw dawk il-fatturi li qed jikkawżaw il-waqgħat u joffru ambjent aktar safe għall-persuna. Meta l-fiżjoterapista jibda jaħdem ma' persuna anzjana, dan jista' jkun jiltaqa' ma' problemi differenti ta' saħħa. Jista' jkollok anzjani li jbatu bil-mard tal-qalb, jew inkella oħrajn li ilhom għal snin twal fis-sodda. Dawn il-komplikazzjonijiet kif jiġu indirizzati mill-fiżjoterapista? L-effett tal-età bioloġika għandu ovvjament it-toqol tagħha fuq is-sistemi tal-ġisem. Biex aħna nkomplu nużaw il-funzjonijiet tal-ġisem tagħna, dawn is-sistemi ġo fina jridu jaħdmu tajjeb. Il-fiżjoterapista jgħin f'dawk is-sistemi li jgħinu fil-mobilità u fl-indipendenza tal-persuna u għalhekk għandu rol importanti ħafna. Hawnhekk jaħdem ma' tim multidisciplinarju sabiex ikun hemm dak li jissejjaħ a patient-centered approach fejn il-pazjent ikun il-persuna l-aktar importanti fit-tim tagħna għaliex irid jaħdem magħna wkoll. Hawnhekk għandna diversi membri fejn għandna tobba, psikjatri, occupational therapists li jaħdmu id fit sabiex inżommu l-indipendenza u mobilità tal-pazjent. Il-fiżjoterapista jista' jkun strumentali biex il-persuna anzjana tibqa' kemm jista' jkun tgħix ġo darha b'mod indipendenti. Kemm hija effettiva l-fiżjoterapija minn dan il-lat? U x'inhuma l-pariri tiegħek lil dawn l-anzjani li forsi qed jirreżistu li jagħmlu xi forma ta' fiżjoterapija? Naħseb waħda mill-aktar affarijiet importanti fil-ġerjatrija hija l-indipendenza fiżika u hawnhekk it-terapisti huma pionieri f'dan affarijiet, huma importanti li jsibu l-mezzi u l-metodi neċessarji sabiex iżommu lill-pazjent indipendenti kemm fid-dar tiegħu fl-ambjent fejn jgħix, fejn trabba fih, kif ukoll jekk daħal f'xi dar tal-anzjani jibqa' indipendenti hemmhekk ukoll, hemmhekk qegħdin aħna wkoll. U appuntu ma dal-każ irrid insemmi żewġ fatturi għal xiex pazjent jew anzjan jidħol f'dar tal-anzjani li huma maqsuma fit-tnejn għandek mart li jiġi ħabta u sabta fuq il-persuna, bħal huma apoplessi, bħal huma ksur fl-għadam, bħal huma problemi fin-nifs li akkumpanjat minn mobilità li ma tkunx daqshekk tajba diġà, allura innaqqas l-indipendenza fil-persuna. U mbagħad għandek fatturi ta' mart li diġà qiegħed fuq il-persuna, bħal huma mart mentali, bħal huma artrite,
bħal inkontinenza li jekk iżid magħhom problemi oħrajn, allura l-indipendenza bil-fors ħatonqos mill-persuna. Tikka aktar dwar saħħtek. Nafu kemm illum it-tfal tagħna, anke dawk l-aktar żgħar, għandhom aċċess faċli għall-midja kif ukoll għall-apparat elettroniku. Esperti minn sptar f'Cleveland l-Istati Uniti jappellaw li hemm bżonn li l-ġenituri fil-korsijiet ta' waqt itqala jingħataw pariri dwar kif għandhom jikkontrollaw l-użu tal-apparat elettroniku mit-tfal tagħhom. Dawn l-esperti ħarġu wkoll linji gwida għal ġenituri ta' tfal żgħar. Tfal iżgħar minn sena u nofs m'għandhom qatt jingħataw apparat elettroniku. F'każ ta' tfal li waslu biex jalqu s-sentejn, dawn għandhom jużaw apparat elettroniku fil-preżenza tal-ġenituri. Tfal sal-età ta' 5 snin għandhom jużaw biss dan l-apparat sa' sija kuljum. Importanti li l-ġenituri jispjegaw sew lil uliedhom meta dawn jikbru u jibdew jifhmu il-problemi li jista' jġib miegħu l-użu eċċessiv tat-teknoloġija. Tikka aktar dwar saħħtek nhar it-Tnejn.